Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Kompla jissaħħaħ l-operat tal-Kunsill Konsultattiv għall-Agrikoltura kif fih danu sem rappreżentanza ta' bosta li ta' kuljum jaħdmu fil-qasam. Konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo ġi spjegat li l-Kunsill illum il-ġurnata jikkonsisti minn aktar bdiewa u raħħala. Il-Kunsill Konsultattiv għall-Agrikoltura kien oriġinarjament twaqqaf minn Gvern Laburista fl-2015. Madankollu wara diversi snin jopera, inħass il-bżonn li dan il-Kunsill jiġi ristrutturat sabiex l-ewwel u qabel kollox il-bdiewa u r-raħala ikunu l-qofol ta' dan il-Kunsill Konsultattiv. Dan il-Kunsill ristrutturat issa huwa wieħed aktar inklusiv b'rappreżentanti mis-setturi agrikoli kollha, fosthom rappreżentanza ta' bdiewa u raħħala żgħażagħ, kif ukoll persentaġġ minimu ta' rappreżentanti nisa. Il-Ministru Refalo qal li l-Gvern ressa emendi f'dan il-Kunsill biex bekk is-settur ikompli jissaħħaq u jkun aktar effiċjenti. Għax dan huwa gvern li jisma' u jżomm fiċ-ċentru l-interessi dal-bdiewa u r-raħħala tagħna. Qegħdin nagħtu dil-proposta tagħna tal-lum fejn aħna qegħdin nwessew il-Kunsill Konsultattiv tal-Agrikoltura fis-sens li qegħdin nagħtuh iktar saħħa, nagħmlu iktar rappreżentanza fih sabiex hemmhekk ikonna firxa ta' idijat li wara kollox ikunu jippreparawna għall-isfidi tal-lum tagħda u tal-ġejjieni. Ġi spjegat kif fost ir-rappreżentanti tas-setturi differenti hemm dawk ta' trobbija tan-naċ u tal-mos, tal-proċessar tat-tadam, tal-frott u l-ħaxix, tal-fnik, tal-laħam u oħrajn. Dawn jistgħu jaħtru sottokumitati biex bekk tiġi inkluża aktar il-vuċi tal-bdiewa u r-raħala fid-deċiżjonijiet li jittieħdu u diskussjonijiet li jsiru. Il-Kunsill l-ġdid tlaqqa ftit tal-jemilu u fuq nett tal-aġenda kien hemm ir-riforma dwar il-kirja tal-qbiela fuq art agrikola privata.